L-istħarriġ tal-Eurobarometer juri li l-aktar 3 kwistjonijiet li tinkwetaw liċ-ċittadini Ewropej bħalissa huma l-għoli tal-ħajja, is-sitwazzjoni ekonomika f'pajjiżhom u l-qatt. Huma 45% l-Ewropej li huma nkwetati ħafna bil-prezzijiet li taħabtu wiċċhom magħhom. Fl-istess ħin il-fiduċja tal-Ewropej fil-gvernijiet tagħhom hija fl-agħar livelli sa mis-sena 2004 l-hawn. Huma biss kwart tal-Ewropej li jafdaw lill-gvernijiet tagħhom. L-ewwel riżultati ta' dan l-istħarriġ tal-opinjoni pubblika li kien ippubblikat il-ħamis jiffokaw b'mod dettaljat dwar x'jaħsbu ċ-ċittadini tal-pajjiżi differenti membri tal-Unjoni Ewropea dwar is-sitwazzjoni ekonomika f'pajjiżhom u dwar il-prospetti għall-impjeg tagħhom. 60% tal-Maltin u Lawċin jikkonsidraw is-sitwazzjoni ekonomika f'Malta bħala waħda għal kollox ħażina. Għal dawk li huma prospetti għall-impjeg tagħhom, 63% tal-Maltin u Lawċin jemmnu li l-agħar għadu ġej. L-istħarriġ tal-Eurobarometer sar matul ix-xahar li għadda, ix-xahar li fih il-Gvern ippreżenta l-budget.